Il-Kunsill Dinji tal-Knejjes. Filwaqt li s-Santa Sede, ġifieri l-Vatikan, għandu il-Kunsill Pontifiċju li jġib il quddiem l-għaqda fost l-insara, jeżisti barra l-Knisja Kattolika grupp ieħor importanti, anzi hija organizzazzjoni kbira li taħdem ħafna għall-għaqda fost l-insara. U din l-organizzazzjoni hija Il-Kunsill Dinji tal-Knejjes, bl-Ingliż World Council of Churches. Il-Kunsill Dinji tal-Knejjes twaqqaf ġewwa Amsterdam fl-Olanda fl-1948. U l-iskop ta' din l-organizzazzjoni li llum għandha l-headquarters tagħha ġewwa l-Belt ta' Ġinevra huwa li iġġib knejjes differenti flimkien u tgħinhom jersqu aktar lejn xulxin. Aħna lkoll nafu li hemm firdiet fost il-knejjes insara. U il-Kunsill Dinji tal-Knejjes jaħdem biex iseħħ iktar dialogu fost l-insara fejn knejjes differenti u l-membri tagħhom jiddjalogaw bejniethom. Il-Kunsill Dinji għall-Knejjes jagħmel minn kollox biex permezz ta' gruppi oħrajn fih danu jaħdem għal dan il-għan. Grupp importanti fih dan il-Kunsill Dinji għall-Knejjes huwa il-Faith and Order Movement. Dan jitratta suġġetti ta' natura teoloġika, ta' natura dottrinali. Jiġu studjati suġġetti importanti. Ngħidu aħna tul dawn l-aħħar 40 sena ġew studjati temi bħalma huma pereżempju il-Magħmudija, l-Ewkaristija, il-Ministeru u iktar riċenti il-Knisja. U dawn jippubblikaw dokumenti li jkunu studjati u li anki jkollhom risonanza fil-Knisja Kattolika. Grupp ieħor fih dan il-Kunsill Dinji għall-Knejjes huwa Life and Work. Dan l-uffiċċju jew din l-istruttura fih dan il-Kunsill Dinji għall-Knejjes titratta ħidmiet u inizjattivi soċjali. Kif kien intqal ħafna u ħafna snin ilu, jekk id-dottrina u t-tagħlim jifirduna f'xi aspetti, imma l-ħidma soċjali iġġibna flimkien. U dal-grupp jismu Life and Work jaħdem ħafna biex insara minn knejjes differenti jaqdu r-riżorsi tagħhom biex jgħinu insara u nies oħrajn fejn hemm diffikultajiet soċjali, faqar, diżastri naturali. Il-Kunsill Dinji tal-Knejjes jiġbor fih iktar minn 300 knisja differenti. Imma l-iskop huwa wieħed u ċar li naħdmu flimkien għall-għaqda fost l-insara. Wieħed jista' wkoll iżur is-sit elettroniku tal-World Council of Churches u hemmhekk isib ħafna riżorsi interessanti ħafna jistgħu jkomplu wkoll ikunu ta' arricchiment għalik li qed tisma' riflessjoni qasira dwar il-World Council of Churches.